tkomplu ċemplu, ma xek ma tkomplux iċ-ċemplu għaxejn tagħmlu l-ispettaklu, ġifieri ċemplu qed jittaraw lil Clinton Paul. Taħt għajnejja u ma rajtekx biex twennisni ma sibtekx ħol mitluf li jeb fix-xejn f'konfużjoni nsaqsi għalfejn nilmaħ wiċċek kull imkien u f'kull rokna nibki żmien żgur ma nista' ninsik qatt qalbi miegħek tant irbat lilek qatt ma nsejt lilek biss ħabbejt miegħek ix mumenti sbieħ li taru l-kol marriħ lilek qatt ma nsejt lilek tant ossejt miegħek tiet fuq sħab bellus kien żmien meravigliuż. Meta naħseb fil-passat skjaf imbikkem tad-destin għadni newdem bik kull ħin miegħek ħajti kella skop issa mdalma qed tirtot sabar qatt ma nista' nsib għax kuljum niftakar fik lilek qatt ma nsejt lilek biss ħabbejt miegħek ix mumenti sbieħ li taru l-kol marriħ lilek qatt ma nsejt lilek tant ossejt miegħek tiet fuq sħab bellus kien żmien meravigliuż meravigliuż. Proset emmek lil kantant Clayton Paul emmek dikar.